heritage to celebrate our Catholic faith at the Cathedral of Mdina on the 11th of May at 6 p.m. We will share the beauty of the Word of God, listen to His Word, and also share in the Eucharist. Welcome to this celebration of our diversity, but also our fundamental unity and the faith in Jesus Christ. I would like to invite all our friends from different Catholic communities around the world who are living in Malta to share our Catholic heritage, to celebrate our Catholic faith at the Cathedral of Mdina on the 11th of May at 6 p.m. We will share the beauty of the Word of God, listen to His Word, and also share in the Eucharist. Welcome to this celebration of our diversity, but also our fundamental unity and the faith in Jesus Christ. اليود والطيبة نلقاكم القديسة اليوم ممشية من الإسقف جوزيف غاليا كورمي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
nitolbu. Il-qatt tal-btana mulej biex dak li ġimwiet lilna bil-qdussija li tana l-verb tiegħek iseħħ kullimkien bil-qawwa tal-Evanġelju u aħna niksbu l-milja tal-adozzjoni mħabbra lilna mill-min ta' xieda l-verità. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu, bil-lejl derlu l-mulej u qallu: La tibżax, imma tkellem u tiskoċ, għax jiena miegħek u ħadd ma hu se jmitt idu fuqek biex jagħmillek ħsara. Għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt. Pawlu għatem sena u 6 xhur jallimhom il-kelma ta' Alla. Imma meta Galjon sar prokonslu ta' Akajja, il-Lut qamu għalenija kontra Pawlu, tellawh quddiem il-qorti u qalu: Dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqimu lil Alla kontra l-liġi. X'in Pawlu kien se jiftaħ fommu, Galjon qal lil-Lut li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt, kien ikun hemm raġuni li nismakom bis-sabar kollu lilkom il-Lut. Imma jekk din kwistjoni dwar kliem u ismijiet u l-liġi tagħkom, arawha intom, jien ma rridx nagħmilha ta' mħallef fi ħwejjeġ bħal dawn. U bagħthom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-koll qabdu f'Sosteni, il-kap tas-sinagoga, u tawh xeba quddiem il-qorti. Imma Galjon ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet. Imbagħad infred mill-aħwa orħiela bil-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu lil Prixilla u Akwila. F'Kenkri qata' xaru għax kellu weda. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħaj lill-Alla. Alla is-Sultan tal-art kollha flimkien, Alla is-Sultan tal-art kollha. Popli kollha ġabġbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej il-għoli u tal-biża', Sultan kbir fuq l-art kollha flimkien, Alla is-Sultan tal-art kollha. Irrażżan il-popli taħtna, il-ġnus qiegħed taħt riġlejna u jażlilna il-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu flimkien, Alla is-Sultan tal-art kollha. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daqq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-Sultan tagħna, għannu flimkien, Alla is-Sultan tal-art kollha. Il-Messija kellu jibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew ngħidilkom intom qatt tibku u tingħu, iżda d-dinja tifraħ. Qatt iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom qatt jitbiddel fena. Il-mara meta tkun se tiled tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fluġieħ bil-ferħ li twiled bniedem fid-dinja. Hekk intom, issa tħossukom imdejqa, imma tnerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma joħodulkom. Dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. In-niket tagħkom qatt jitbiddel fena. Dan huwa
il-kliem li jgħid Ġesu lid-dixxipli tiegħu kif rajna llum fl-Evanġelju skont San Ġwan qiegħed hawnhekk fl-aħħar ċena u qed jgħidilhom minn qabel li se jgħaddu minn esperjenza ta' niket imma in-niket se jinbidel fena. Qed jagħtihom it-tama u aħna nafu mill-esperjenza ta' dawn illi raw kemm kien veru tal-kliem ta' Ġesu u għamlu l-esperjenza ta' dak illi San Pawl jispjega bi kliem sabiħ it-tama ma tqarraqx bina. U għal-kliem illi il-bieraħ il-Papa Franġisku uża dan bħala titlu għal-bolla tal-indizzjoni tal-ġublew tas-sena d-dieħla, is-sena fejn niċċelebraw propju din it-tema Pellegrini tat-tama. It-tama ma tqarraqx bina. Ġesu jgħidilhom ċar lid-dixxipli li se jgħaddu minn esperjenza ta' niket u jgħid intom għad tibku u tingħu. Kan ftit qabel il-passjoni u l-passjoni kienet tassew esperjenza hekk għalihom għad-dixxipli. Kien niket kbir meta jaraw lill-imgħallem tagħhom il-Ġesu li miegħu għexu li ma mhix li fġid jiġi imsallab u maqtul. Mhux biss imma għalihom in-niket u anki l-biki kien kbir il għaliex raw l-ingratitudni tan-nies u raw kif spiċċa Ġesu. Imma wkoll meta ħarsu lejhom infushom setgħu jaraw li huma ma baqgħux fidili leh il għaliex abbandonawh u Pietru ċaħdu. Meta jgħid Ġesu intom qed tibku mhux biss minħabba n-niket tal-esperjenza, ma anki minħabba kif għamel Pietru nnifsu beka mbagħad meta għaraf x'kien għamel il-mulej. Imma Ġesu jgħid in-niket qatt jitbiddel fena. U propju dan kien li ġara meta Ġesu qam mill-mewt. Il-qawmien ta' Ġesu qaleb kollox ta' taħt fuq. U kellhom l-isbaħ esperjenza possibbli ta' ferħ u hemmhekk setgħu jifhmu tassew dal-kliem ta' Ġesu li filli kienu għaddew minn esperjenza fejn qataw it-tama spiċċatilhom it-tama għal kollox, imma mbagħad il-qawmien mill-mewt tom din il-ħajja ġdida u ma saru ħabbara mbagħad ta' din l-esperjenza ġdida, esperjenza qawwija ta' ħajja li Ġesu rebaħ il-mewt. U hemmhekk ġie dak li qal Ġesu meta qal in-niket tagħkom qed jitbiddel fena u l-ferħ tagħkom ħadd ma jieħodulkom. U Ġesu biex ifisser il-ferħ iġib dik it-tiġbieħa sabiħa tat-twelid ta' tarbija. Meta jgħid il-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Kemm hu sabiħ meta niftakru f'din bħala esperjenza ta' ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Għalhekk ngħidu kemm importanti li nipproteġu il-ħajja fil-ġuf mhux għax tbeżza bil-babaw, imma anzi biex tagħti l-possibilità ta' din il-ferħ, ta' dan il-ferħ kbir ta' xi ħadd li twieled fid-dinja. Meta Ġesu jgħid il-ferħ tagħkom ħadd ma jieħodulkom, din kienet ukoll l-esperjenza tad-dixxipli. Imma forsi aħna nistaqsu ma kif tista' tifraħ meta tgħaddi minn esperjenzi koroħ. Ir-risposta jagħtu għad-dixxipli stess.
Illa li meta wara lejt il-50 ħarġu biex iħabbru il-Ġesu ħaj, hemmhekk għaddew minn ħafna persekuzzjoni. Hemmhekk ma kienx kollox wartu żgħar, hemmhekk batew ħafna, spiċċaw anke l-ħabs, spiċċaw daru kontrihom xi nies. Imma kellhom ferħ li hu differenti minn kif kuntant ngħidu aħna, mhux ferħ għax l-affarijiet sejrin tajbin, mhux ferħ illa li tieħu pjaċir biss, imma ferħ li jagħti Ġesu fil-qalb hija l-ferħ li aħna maħbuba minn Alla, li Alla jħobbna, li Alla jakkumpanjana u li Alla iħaddanna miegħu bożza. Dak hu l-ferħ li Ġesu ħadd ma jħodulkom. Il-fatt, fl-Atti tal-Apostli hemm dik is-sentenza sabiħa meta dawn l-Apostli sawtuhom. U wara jgħidlek ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana tal-li ġew meqjusa bħala nies li għandhom ikunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. Ara l-ferħ fejn qiegħed, mhux għax marru tajjeb għax sawtuhom, imma għax kellhom fihom fil-qalb tagħhom din l-imħabba li Alla qiegħed qribhom, qiegħed magħhom, Alla jħobbhom, Alla jakkumpanjahom u iħaddanhom bożza. U huma ħabbru imbagħad din l-aħbar it-tajba lill-oħrajn. Tolbu l-Mulej llum nitolbuh din il-grazzja li fil-mumenti speċjalment diffiċli tal-ħajja tagħna ta' tbatija qatt ma nagħtaw qalbna, imma niftakru fil-fond ta' qalbna li l-Mulej jagħtina dan il-ferħ li aħna maħbuba minnu, il-ferħ li hu magħna u li ħaddanna dejjem bożza miegħu. Resqu s-sat tal-bit tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum Mulej mal-Knisja tiegħek, inna biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatina Mulej fil-fond ta' qalbna il-ferħ tar-rabta tagħna miegħek tal-imħabba kbira li inti turi magħna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex dejjem inkunu xhieda tiegħek u nwasslu l-aħbar it-tajba tal-imħabba tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal-morda kollha fit-tjar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li qed jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna illi jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għall-vokazzjonijiet saċerdotali u għall-ħajja reliġjuża biex iktar nies iwieġbu għas-sejħa tiegħek li jimxu warajk nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti Mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej ilqa' dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għall-familja tiegħek u l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-għawiet tas-sema ma' sedat tal-anġli jiġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċi, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġesem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs għat-il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għattilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza mal-la Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la taħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħollix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejħni nagħtijek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha nifdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
I would like to invite all our friends from different Catholic communities around the world who are living in Malta to share our Catholic heritage, to celebrate our Catholic faith at the Cathedral of Mdina on the 11th of May at 6 p.m. We will share the beauty of the Word of God, listen to His Word, and also share in the Eucharist. Welcome to this celebration of our diversity, but also our fundamental unity and the faith in Jesus Christ. Lejlet il-festa ta' Pentekoste ninaqdu flimkien mal-isqfijiet ta' Malta bħala Knisja waħda. Velja ta' talb, testimonjanzi u katekezi biex infakru t-twelid tal-Knisja u d-don tal-Ispirtu fil-ħajja tal-lum. Is-Sibt, 18 ta' Mejju fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Publiju fil-Furjana. Dettalji fuq knisja.mt. Fil-isem tal-Missin, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smattal tana ħlesenna u għafmana glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti omna għalik smattal tana dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrillandu bitna ħarista minn-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha speċjalment dak l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għon l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Missirna li jinti fis-semawiti ta' desismet iġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minuħati għalina,
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet minnek li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħarista min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dak li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tiedi misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawi titqaddis ismek jiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Kif Santu. kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet minnek u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħarista min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment dak l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie inkolonat bix-xewk.
Missirna li inti fis-semaw titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tijaj jaffrinna d-nubitna, ħarrisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kolla, speċjalment dak l-aktar għandhom bżon taħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kemm mow bis-salib minn Pilatu sar Kalvarju. Missirna li inti fis-semaw titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina u la daħanniex fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molejmijak, mekent fost n-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tijaj jaffrilna d-nubitna, ħallisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kolla, speċjalment dak l-aktar għandhom bżon taħnina tiegħek.
Il-ħames misterju ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kemm mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-semawiti ta' disisma tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. ħobża ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost l-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost l-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost l-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost l-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost l-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost l-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost l-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost l-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost l-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost l-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issaw fissija tal-mewtana, ammen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet minnek u ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrin l-adnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-rweħ kollha, speċjalment l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om taħnina, ħajjaħlewa u tamatana, slim għalik li l-ek inajtu, għaliex aħna t-torufnati u li teva, li l-ek nitnedu, aħna li nibku norfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħu taħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, oħanina, opija, oħelwa, Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-semawiti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, ma kien fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-arwiħ tal-purgatorju, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattar btana. Missier eternalla. Henna lina. Ibedalla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazzhom Alla. Itlopa lina. Imqazza xebbata xbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om mill-Knisja. Itlopa lina. Om mill-ħnina. Itlopa lina. Om tal-grazzja talla. Itlopa lina. Om mit-tama. Itlopa lina. Om li żjed safja. Itlopa lina. Om li żjed nadifa. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om bla teba. Itlopa lina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Om tal-aġeb.
Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta maħalla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililla għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni aħna nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu il-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażew u t-tnassis tad-demonju. Ibeżżaw Alla nitolbuk bil-ħerqa u bil-blaqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miek Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għamilna u għatina l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla ħeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek li semem għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka kbirhom Talla Marija Santisma, imbierka l-imqazza u Makulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbierek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.